Bħalissa f'pajjiżna hawn 730 post tax-xogħol ximtlew fl-industrija tal-logħob hekk kif id-domanda f'dan il-qasam f'pajjiżna qed tkompli tikber brata aktar maġla. Dan saħħu ma' News il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għal-Logħob Heathcliff Farrugia fid-dawl tal-aħħar analiżi dwar l-impjiegi f'dan il-qasam. Sinti però meta tħares ukoll sena b'sena l-impjieg dirett fl-industrija tal-iGaming żdied b'aktar minn 200 ruħ. Jiġri għalkemm żdied b'aktar minn 200 ruħ, xorta għandna sitwazzjoni fejn għandna aktar minn 730 vacancy fl-industrija. Iżda li jfisser huwa illi għalkemm tnaqsu il-vacancies fl-industrija, l-industrija u Malta id-demand tant għadet tikber illi xorta bl-Ingliżi jgħidu demand is exceeding supply. Fil-fatt, karatteristika li issa drajna norbtu ma' din l-industrija hija l-bżonn ta' ħaddiema barranin biex jilħqu mad-domanda tas-suq lokali. Iżda bilan li aktar Maltin isibu xogħol f'dan il-qasam, l-Awtorità u partijiet oħra involuti kontinwament joħolqu opportunitajiet ta' taħriġ u korsijiet ta' livell għoli fosthom b'kollaborazzjoni mal-Kulleġġ għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-Emkast. Jina li huma tiġa encouraging ħafna li inti bdejna fl-ewwel sena u tiġa għandek 100 student illi dawn tiġa għażlu karriera tal-iGaming tiġa huma encouraging. Allura naħseb illi fis-snin li ġejjin ħanibqgħu naraw dawn in-numru sabiħ dejjem jikber. Ma rridux ninsew ukoll li waħda mill-inizjattivi li għamilna din permezz ta' Gaming Malta kienet dak li aħna nsejħulu l-Student Placement Program. Apparti aktar ħidma biex toħloq opportunitajiet ġodda għal taħriġ u impjieg fl-industrija, din is-sena l-Awtorità għal-Logħob se tiffoka wkoll fuq l-infurzar bħalma diġà uriet meta jimilu immultat lill-kumpanija BlackRock Media Limited talli tat servizzi li ma kinitx awtorizzata illi tagħti. Aħna rridu nkunu ċerti illi jekk hemm elementi bħal huma dawn il-kumpaniji li joperaw u jużaw il-Malta b'mod illegali qegħdin inaffru dak it-tajb kollu li jagħmlu l-kumpaniji li huma irregolati b'mod serju, allura aħna rridu nieħdu azzjoni kontrihom biex nkunu ċerti li din l-industrija li tant importanti għal pajjiżna nibqgħu nipproteġuha.